Natu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, bħalma tafu Charles de Foucault emmen ħafna fil-ħnina bla tarf tal-qalb ta' Ġesu. U aħna għadna kif temmejna din is-sena tal-ħnina, jalla inkompluha fuq l-eżempju ta' dan ħuna stess. Ejjew għalhekk illum aħna wkoll induru lejn Ġesu, il-wisq għażiż li mħabtu tħaddan il-bnedmin kollha u allura tajna biex aħna wkoll nersqu lejn l-aħwa kollha madwarna. Natukom merħba, nirringrazzjawkom tal-li ġejtu għal din il-kommemorazzjoni taċ-ċentenarju tal-mewt tal-Beatu Charles de Foucault. Meta Charles sab lil Ġesu, rid jgħix għalih biss. L-ispiritwalità tiegħu hija mibnija fuq il-ħajja moħbija ta' Ġesu f'Nażaret. Il-Papa Franġisku meta għamel riflessjoni fuq il-ħajja ta' Nażaret fil-velja tal-lejliet is-sinodu tal-isfijiet dwar il-familja, qal li Charles fem li wieħed ma jistax jikber fl-imħabba tal-Alla billi jevita s-servitu tar-relazzjonijiet umani. Għax meta jħobb lill-oħrajn li wieħed jitgħallem iħobb lill-Alla. U meta wieħed imil fuq ajru li jola lejn Alla. Permezz ta' tqarrib fraternu solidali lejn l-ifqar u l-iktar abbandonati, Charles fem li fl-aħħar mill-aħħar huma dawn li evvanġelizzaw lilna billi jgħinuna nikbru fl-umanità. Għal Charles l-adorazzjoni Ewkaristika u t-talb fis-skiet kienu l-ikel ta' kuljum tiegħu. Skont il-Kardinal Kasper, l-ispiritwalità tas-silenzju tfisser li tgħix il-Vanġelu fit-talb, fl-imħabba, fil-paċenzja, fit-tbatija u tkun ħu kulħadd. Ġesu għallem li l-foqra u ċkejknin huma l-mażulin speċjali tal-Alla. Charles de Foucault jipproponilna spiritwalità li bbażata fuq is-sempliċità tal-ħajja. Irridu niftakru li biex inkunu maqudin maħuna Ġesu jeħtieġ ikollna l-istess gosti tiegħu. U qatt ma seħet l-onja imma faħħar il-fqar. Għalih xażel għalih innifsu. Ħajkonna mela dejjem quddiem għajnejna il-mudell waħdini, il-Mastru Daxxa bin Marija.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw iċ-ċentenarju mill-mewt tal-Beatu Charles de Foucault u nitolbu bl-interċessjoni tiegħu li aħna ikonna l-grazzja li fid-deżert ta' din id-dinja inkunu ta' Ġesu. Ejjew fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika narfu ħtijietna, id-dejn li għandna mal-mulej u nitolbuh jaffrinna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Alla missierna, inti sejjaħt l-Beatu Charles sabiex jgħix imħabtek fl-għaqda ma' ibnek Ġesu ta' Nazaret. Għamel li aħna wkoll insibu fl-Evanġelju il-qofol ta' ħajja nisranija biex inxerduha madwarna u biex fl-Ewkaristija nsibu l-għajn tal-fraternità universali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Sinjur, intħenn għal kulħadd għax tista' kollox. Intala għajnejk għad nubiet tal-bnedmin biex huma jindmu għax int tħobb il-ħlejjaq kollha u xejn ma tistmell minn kull ma għamilt. Li kien hemm xi ħaġa li stajt boda, int ma kontx tagħmilha. Kif setet tibqa' xi ħaġa fid-dinja kieku int ma ridtix? Jew kif setet iżżomm kieku int ma sejjaħtilix? Immin tosit li tħobb kull ma jgħix,
lil kulħadd tgħader għax kollox huwa tiegħek. Għax f'kulħadd hemm nifsek bla ma qatt jintemm. Għalhekk intwiddeb bil-ftit il-ftit lil dawk li jonqsu, twissihom u tfakkarhom fejn dimbu biex jerġgħu lura mill-ħażen tagħhom u fik mulej iqegħdu it-tama tagħhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rida tiegħek, hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rida tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama l-għajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna, ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rida tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja int ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt: hawn jien ġej. Ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu, ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi, li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu maħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbibi, jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom
biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lil Missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Kemm attwali il-figura tal-Beatu Charles. Huwa bniedem nistgħu nsejħulu modern avolja qegħdin infakru il-100 sena mill-mewt tiegħu. Modern fil-biografija tiegħu. Din ir-ruħ irrikwieta li b'xi mod dejjem kienet imqanqla bid-domanda ta' tfittxija. L-impressjoni li dejjem iħallili meta naqra dwaru hija ta' bniedem li kontinwament ifittex. Anke meta f'żożitu intilef wara ħafna distrazzjonijiet ta' din id-dinja bħalma jiġri lilna wkoll. Imma hu kull ma għamel dejjem għamlu fi grati żjed għoli, jew inkella b'mod li żjed spettakolari. Iben l-armata u l-eċċessi tagħha, il-nuqqas ta' reliġjożità id-baħrit, u fl-istess ħin din il-kurzità tremenda li jiskopri kulturi u dinji ġodda. Impressjonani ħafna l-episodju ta' ħajtu fejn irnexxielu jiskopri ambjenti fin-Nord Afrika li l-ebda Ewropew ma kien skopra qablu. Kien scout mhux ta' Baden-Powell imma fil-veru sens tal-kelma bniedem li kontinwament ifittex, jiskopri. U dik li żvolta fil-Knisja ta' Sant'Agustin ġewwa Pariġi tbiddillu il-fokus ta' tfittxija tiegħu. Imma dik il-kurzità tibqa' hallmark ta' Charles de Foucault. Huwa l-protettur naturali ta' kull min qiegħed ifittex. Huwa l-protettur naturali ta' min għandu bżonn jiskopri il-ħnina ta' Alla bħala il-vokazzjoni fondamentali. U għalhekk huwa tant approprijat l-ewwel qari mill-ktieb tal-Erf, kapitlu 11, li huwa innu minsuġġ għal ħnina tal-mulej. Sinjur, int tħenn għal kulħadd. Din hija l-bażi fondamentali ta' dik il-fraternità universali li Charles de Foucault għex fil-missjoni tiegħu ġewwa l-Afrika, mhux biss Nażaret imma anke l-Afrika. Għax jekk hemm xi ħaġa li taqgħadna l-koll bħala bnedmin hija l-ħnina ta' Alla li hija għal kulħadd. Nistgħu ngħidu li
dik ta' Charles de Foucault hija fraternità universali bbażata fuq il-ħniena universali tal-mulej. Bħallum bħal-bieraħ verament fl-ewwel ta' Diċembru 1916 dan il-pellegrin solitarju inqatel minn soldat żagħżugħ f'mument ta' paniku, f'mument ta' tensjoni, fil-kuntest iżjed mifrux tal-ewwel gwerra dinjija. Bekk mietet din il-ħabba tal-qamħ biex ma tibqax weħida. Jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħda. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Din il-ħabba tal-qamħ li mietet fir-ramel tad-deżert u li maż-żmien minħabba l-influss tal-ewwel biografija ta' Charles anqlet diversi nies anke f'pajjiżna biex jispiraw ruhom għall-għażliet radikali ta' dan ir-raġel. Għal żmien uħud mill-littri autografi tiegħu indirizzati lil Poor Clares kienu fostna, illum għandna il-kopji tagħhom. Minn din il-kelma ta' Charles li laħqet lil gżiritna u li nawgura li tibqa'. L-ittri tiegħu kienu konkreti ħafna bħalma kien konkret hu bħala bniedem. Bniedem ta' ġesti estremi kemm qabel ikkonverta u kemm wara. Mhux bil-fors nimitaw ħajtu ad litteram, imma hemm spiritu li jani lill-Knisja. Illum huwa rikonoxxut uffiċjalment wara l-beatifikazzjoni tiegħu fl-2005. X'inhu dan l-ispirtu? Huwa l-ispirtu ta' Nażaret. U għalhekk il-fatt li il-memorja tiegħu taħbad fl-Avvent huwa propju providenzjali. Għaliex l-ispiritualità tiegħu hija l-ispiritualità ta' Nażaret. Ta' dik id-dar ċkejkna jew dak il-ar ċkejken fejn kien hemm l-ewwel tħabbira u l-inkarnazzjoni u fejn Ġesu għex għal 30 sena jew inkella sakemm kellu 13 sena. Id-data eżatt meta il-familja marret Nażaret diffiċli biex tiddeċiedi meta rritornaw mill-Eġittu. Ġesu żgur kellu xi 7 snin kien għamel il-preċetti ġifieri. Min Nażaret ukoll Ġesu ħareġ f'kurzità kbira ta' 12 sena meta għamel il-Griżma mbagħad. Jiddiskuti mad-dutturi. B'xi mod allura Nażaret ukoll hija d-dar tal-kurzità, imma bħalma jgħid Pawlu 6 fil-qari li aħna naqraw ta' kull sena fil-festa tal-familja mqazza. Id-dar ta' Nażaret hija d-dar tax-xogħol, hija d-dar tat-talb, hija d-dar tas-silenzju, hija d-dar tal-faqar, hija d-dar tal-bżulija.
hija d-dar tal-barka ta' min it-tama tiegħu hija biss fil-mulej. Ħaġa li timpressjonak meta tmur Nażaret hija li għalkemm hemm ħafna layers ta' konkrit u ta' konkos fuq dal-ambjent, xorta hemm dik is-sempliċità li tallarmak kważi. U din hija s-sempliċità li Charles de Foucault għex fid-deżert. U għamlu tajjeb is-segwaċi tiegħu li realizzaw li z-deżert ma ssibux biss fir-ramel imma tista' issibu wkoll fil-belt. Carlo Carretto li żgur kien ispirat mill-ispiritualità ta' Charles de Foucault u li kiteb il-ktieb Il-Deserto nella città jallimna kif aħna nistgħu nidħlu fid-deżert fost it-taqlib tal-ħajja ta' kuljum. Il-kuraġġ li nagħmlu l-ispazju tagħna tad-deżert, li fi kull ħin tal-ġurnata ngħixu dak l-ispirtu ta' adorazzjoni, li napprezzaw il-qawwa tal-preżenza silenzjuża u umli radikalment fqira ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Fejn Ġesu huwa l-iżjed elokwenti, Ġesu huwa l-iżjed qawwi, Ġesu huwa l-iżjed attraenti. Charles de Foucault jallimna wkoll li d-dialogu anke kwa dialogu ma' torox ma' min ma jridx jisma' ma nistgħu qatt naqtgħu qalbna minnu. Għażel li jgħix f'ambjent li mhux bil-fors rid jew seta' jilqa' il-proposta tiegħu, imma l-proposta tiegħu kellha l-qawwa tal-preżenza. Għal min ma jistax jagħmel il-pellegrinaġġ għal Tem Nażaret fejn huwa mitfun, wieħed jista' imur Trefontane fejn hemm is-sisters u hemm ukoll relikwi tiegħu, affarijiet li kien juża biex iqaddes. Jiena dejjem tolqotni kull meta mmur is-sempliċità tal-affarijiet li kien juża. U b'xi mod għal bniedem li kellu sensibilità raffinata għalkemm avventuruża wkoll, hemm l-għażla li jasal għall-essenzjal. U jiena naħseb li l-preżenza ta' Charles de Foucault fostna permezz ta' nies ispirati mill-ispiritualità tiegħu għandha din il-missjoni partikolari li dejjem issejħilna għall-essenzjal. Li aħna fost il-ħafna layers ta' sekli ta' traduzzjoni, ta' mġiba, ta' kliem, insibu l-kelma li hija l-Evanġelju ta' Ġesu. Kultant nintilfu dawn il-ħafna layers u ma naslux għall-qalba tal-Evanġelju. Imma kif titlob il-Knisja fil-liturġija iddedikata lil Beatu Charles, aħna għandna bżonn l-għajnuna tal-Missier biex insibu fl-Evanġelju il-qawwa tal-ħajja nisranija. Għalhekk mhux faċli
tinsa kemm Charles de Foucault għandu wkoll l-ispirazzjoni simili għal San George Preka. Wara kollox dawn iż-żewġ qaddisin kienu kontemporanji sakemm Charles miet fl-1916 u għal George Preka beda t-taħbit tal-inkjesta dioċeżana. Għal George Preka il-kbir kien għadu ġej. Imma hemm din ir-radikalità, din l-imħabba lejn Ġesu, din il-lealtà lejn leħen il-maħbub, dan l-għaġġ li Ġesu ikun magħruf u maħbub. Soċjetà li minflok demokrazija qiegħda tevolvi f'kerdokrazija. X'inhi kerdokrazija? Huwa terminu ġdid biex jispjega soċjetajiet li huma bbażati fuq il-qlieħ tal-flus. U li fejn il-politika qiegħda hemm biex jitqallak il-flus. U li inti titkejjel mhux kemm inti lesta dialogu imma kemm għandek flus fil-kontijiet huma fejn huma. Dik hija l-kerdokrazija. Soċjetà li sfortunatament qed tevolvi minn demokrazija għal kerdokrazija, il-kelma ta' Charles hija kelma urġenti, anke għall-Knisja. Hija kelma urġenti. Għal bniedem kontemporanju li s-suċċess tiegħu jitkejjel minn kemm hu twil il-jott, mhux jekk għandek xi jott, kemm hu twil, kemm għandu piedi. U l-karozza kemm hi kbira, id-dar kemm hi kbira, jekk għandi swimming pool jew le. Dawn l-affarijiet li jisewdulek qalbek meta jsiru kriterju tal-kwalità tal-ħajja. Charles de Foucault jallimna li l-kwalità tal-ħajja tittebendi mhux minn dawn l-affarijiet, mhux x'għandek bħalma jgħid anke Pawlu Sitta fl-Evanġeli Nunzjandi, mhux il-have imma il-being. Mhux propju x'għandek imma min int. Charles de Foucault fl-għażla tal-faqar radikali jsir totalment ta' Ġesu. Totalment ta' Ġesu. U jallimna bis-sempliċità tal-biesu, bis-silenzju tiegħu, bis-solitudni tiegħu. X'inhu verament l-essenzjal. U għalhekk b'xi mod dan l-anjostiku li sar bniedem ta' fidi u beatu jikkonferma l-erf ta' anjostiku Franċiż Etienne de Saint-Exupéry. L-essenzjal taraħ bil-qalb, with the heart. What is essential is seen by the heart. Qed jgħidlu l-lupu lil-Little Prince fil-ktieb Le Petit Prince. U dan huwa erf tal-qalb li hemm bżonn jibqa' magħna. U nitolbu għas-soċjetà tagħna li donna qed titlef il-boxla li terġa' tigwadanja dak l-erf tal-qalb li bih aħna kapaċi naraw verament dak li hu essenzjali. U dan jagħmel minn Charles de Foucault qaddis urġentement attwali. U ta' dan id-don 100 sena wara li waqgħet dik il-ħabba tal-qam fl-art, nirringrazzjaw lil Mulej.
Monija bil-kelma ta' Alla li għadna kif smajna u meħeġġin mill-ħajja u l-opra tal-Beatu Charles de Foucault, inresqu issa dawn it-talbit tagħna quddiem il-mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku u għal-rajja kollha tal-Knisja sabiex fihom il-koll ikompli jaħdem l-Ispiritu Santu biex jimexxu sewwa il-popli avdati f'idejhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal madwar 20 grupp li jagħmlu parti mill-familja spiritwali tal-Beatu Charles sabiex il-ħajja tagħhom bħala lajċi reliġjużi jew saċerdoti tkun dejjem mibnija fuq l-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu sabiex ir-relazzjonijiet bejn l-insara u l-Musulmani ikunu dejjem mibnija fuq ir-rispett u l-karità l-istess kif għexu il-Beatu Charles. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Alla missier tagħna il-qadan it-talb imressa minn din il-familja tiegħek, miġbura biex tiċċelebra l-leġubijiet ta' mħabtek li int wettaqt fil-Beatu Charles de Foucault. Sawabhom fina l-koll sabiex nibqgħu xhieda mimlija ħeġġa għall-persuna u għax-xogħol li wetta. Bi Kristu Sina. Dawn l-offerti xi ħaġa żgħira fuqhom qed intellaw il-Bibja li Charles kien jimmedita ta' kuljum, kif ukoll ktieb bil-Malti li ħareġ dan l-aħħar bit-tarif dwar il-ħajja ta' Charles de Foucault u ħsieb għal kuljum tas-sena, kif ukoll soru Clarissa tellat buġija li flimkien ma' xi affarijiet oħra magħmula mill-Beatu tinsab għand il-Klarissi u li kienet tintuża minn Charles de Foucault.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares u Alla li tista' kollox lejn dan is-sagrifiċċju li qed nofrulek fġieħ il-Beatu Charles u għamel li f'ħajjitna aħna ngħixu il-misteri tal-passjoni l-qawmien tal-mulej li aħna qed niċċelebraw f'din l-Ewkaristija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sett tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħoqs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, bettaqa fl-imħabba, fl-imqiem mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, l-arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli, Beatu Charles, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nissierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, kom ħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Bil-jum tal-mewt tiegħu, Charles kiteb dan lil kuġintu Marie de Bondy. Meta nispiċċaw fix-xejn, ikun il-mezz l-aktar qawwi li jista' jkollna biex ninaqdu ma' Ġesu u nagħmlu l-ġid lill-erwieħ. Nindunaw li ma nħobbux biżżejjed. Aħna qatt ma naslu nħobbu biżżejjed. Mal-ħanin Alla li jaf minn liema tajn sawwarna u li jħobbna ħafna aktar milli tista' qatt tħobb lil bina, għalinna u li ma jikdibx, li mhux se jkeċċi l-ħadd barra lil min jiġi għandu. Nitolbu. Mulej, inti ġedditna bil-qawwa li inti tajtna minn din il-mejda qaddisa. Għamil li aħna ngħixu tassew fuq l-eżempju tal-Beatu Charles de Foucault.
billi nfittxu dejjem naqdub qalb fidila u nfittxu li nħobbu lill-aħwa kollha madwarna b'karità li ma teda qatt bi Kristu Sidna. Mill-qalb eċċellenza, nirringrazzjak li jogħġbok tmexxi din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla kif ukoll nirringrazzja sħabi kollha saċerdoti lilkom li ġejtu hawnhekk, kif ukoll il-kor tal-parroċċja ta' San Girgor li tagħna s-servizz tiegħu. Jalla dak li tlabna lih il-lejla ikompli jasal. Mu speċjali dak l-ispirtu ta' Nazaret, l-ħajja sempliċi ta' kuljum ordinarja li l-koll ngħaddu minna, jalla dan il-messaġġ kif insista l-Arċisqof ikompli jasal permezz tagħna. Grazzi. Il-mulej ma'kom. Nitolbu l-barka ta' Alla. Lilkom li temnu fl-ewwel miġja ta' Kristu u li qegħdin tistennew jerġa' jiġi. Alla l-ħanin li jista' kollox idawwalkom bid-dija tal-miġja ta' Ibnu u jimlikom bil-barka tas-sema. Fit-taħbit ta' din il-ħajja jwettaqkom fil-fidi, iferraħkom fit-tama u jqawwikom fl-imħabba. Bħalma tifirħu minn qalbkom bil-miġja tal-feddej tagħna bħala bniedem, hekk tiksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jerġa' jiġi fis-seta' tiegħu. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.